Iżinna jgħid li f'Santa Marija jibdew l-arajjex għal-bosta din il-bidla momentarja mill-bnazzi tas-sajf Malti hija ħasda għal oħrajn pawża mill-qilla tas-sajf. Però xi jwassal għal dawn l-arajjex? Dr. Ryan Vella li għandu dottorat fix-xjenza tal-atmosfera jispjega illi matul is-sajf sistemi ta' pressjoni għolja jiddominaw u jwasslu għal temp xemxi u sħun ħafna. Dr. Vella jispjega li l-art tisħon ħafna aktar malajr biex sa nofsinhar it-temperatura ta' wiċċ l-art tisboq il-35 grad. Bekk din l-arja li qed misma' wiċċ l-art tespandi issir inqas densa u tibda titla l fuq. Ħafna mid-drabi dil-arja ma tkunx umduża biżejjed, jiġifieri titla' però m'hemmx umdita biex jifforma l-isħab. Però naraw li t-temperaturi tal-baħar jilħqu l-massimu tagħhom propju f'da żmien, fi żmien Santa Marija, ġifieri f'nofs Awwissu, anke lejn l-aħħar ta' Awwissu. Allura bekk din l-arja li ġej minn fuq mill-baħar din id-darba ħadd tkun ħafna iktar umduża għax it-temperatura tal-baħar iżjed għolja, allura hemm iżjed fwar li ġej minn fuq il-baħar. Bekk x'in tasal fuq Malta, x'in titla' u tiksaħ ħadd ifforma dal-isħab. Dak huwa essenzjalment garantit li f'da żmien tas-sena dejjem ħadd tara dan l-isħab żgħir li jifforma u jisfaxxa mix-xejn ħafna drabi. Fil-fatt, immaġini meħuda mis-satellita Sentinel-2 li tgħaddi minn fuq Malta kull ftit ġranet juru l-formazzjoni ta' dawn l-isħab. Pereżempju hawnhekk nistgħu naraw immaġni ta' ftit ġranet ilu fid-dis ta' Awwissu, kif qed taraw immaġni ta' Malta fejn fuq il-baħar essenzjalment m'hemm l-ebda sħab u tara dal-isħab żgħar li jifforma fuq di part ta' Malta. Huwa kompla jispjega li l-istabilità tal-atmosfera tħollu torbot jekk dan l-isħab iwassalx għal maltemp. Ġieli ma' sesta arja kesħin mill-Ewropa li jiġu naħa ta' fuq tal-atmosfera, din is-salarja sħuna li ġejja peress li l-art hija qed tisħon bix-xemx għandha l-potenzjal li tiqpa' tilha l fuq. U meta jiġri dan, l-umdità ssir essenzjalment sħab u l-isħab jiqpa' tiela jkollu estensjoni vertikali pjuttost kbira. U tant jitla' l fuq li jiksaħ u jkun hemm anke formazzjoni ta' silġ u meta jsir dan imbagħad ikun anke maltempati birrat li jagħtu ftit ilma mhux ħażin. Dr. Vella qal li l-erejjex jiffurmaw minn dan il-proċess naturali u ilhom jiġu osservati għal sekli sħaħ. Stqar li avolja m'hemm studji xjentifiċi dwar kif it-tibdil fil-klima jaffettwa l-erejjex fuq Malta, baħar iżjed sħun jista' jwassal għal aktar evaporazzjoni u bekk aktar umdita fl-arja li tasal fuq Malta. Għalhekk stqar li dan jista' jkollu effett fuq l-intensità u l-frekwenza tal-arajjex.